L-Awtorità Maltija tat-Turiżmu, l-MTA, hi impenjata tosserva l-bajjiet f'pajjiżna biex tipprovdi servizzi addizzjonali bħala parti mill-istrateġija tagħha li ttejjeb il-prodott turistiku. Dan hekk kif il-baħar u l-bajjiet tagħna huma meqjusa bħala fost l-aktar elementi importanti għall promozzjoni tat-turiżmu f'Malta. Dan is-sajf 13 il-bajja madwar pajjiżna qed iġorru l-Blue Flag, turija tal-ogħla standards fejn jidħlu l-kwalità tal-ilma, is-sigurtà, l-edukazzjoni ambjentali u l-aċċessibilità. Tkellimna ma' Daniela Xerri, Head Beach Supervisor fi ħdar l-MTA li qaltilna aktar dwar il-ħidma tagħhom fil-bajjiet. Din hija ċertifikazzjoni li tingħata mill-Foundation for Environmental Education u l-bandiera tittella mill-15 ta' Ġunju sa' 15 ta' Settembru. F'Malta għandna 8 bajjiet li huma Blue Flag li tieħu ħsieb l-MTA u dawn huma l-Adira fil-Mellieħa, Għajn Tuffiħa u Golden Bay l-Imġar, għandna wkoll San George Fontadir ta' Sliema u San Ġiljan, għandna wkoll Awra Point u Buġibba u għandna wkoll fis-Sawt il-Fajtata. Biex bajja tkun eleġibbli għal Blue Flag, bajja tittilħaq diversi kriterji. Dawn jinkludu servizzi għal persuni b'diżabilità bħal użu ta' bagis u rampi tal-injam u faċiltajiet biex jitnaqqas kemm jista' jkun l-iskart ġenerat bħal distribuzzjoni ta' exxejs portabbli u ġbir ta' oġġetti li jitħallew fil-bajjiet. Staqsejna wkoll aktar dwar dawn il-kriterji Xon Mallija, Senior Beach Supervisor tal-Awtorità. Biex bajja tingħata l-Blue Flag titolqos set ta' kriterja fosthom li ikonna l-water quality updated, tiġi ttestjat anke minn risorsi oħrajn u tiġi updated fin-naħa ta' fuq tal-bajja fuq is-science, li jkollna tkun aċċessibbli għall pubbliku, li jkollna wooden walkways, anke pereżempju jkollna l-buggies